Wara li Amanda Muscat ingħatat impjieg ta' konsulenza mal-Ministeru ta' Għawdex li ma' impjieg Muscat qatt m'għamlet, żewġa stess il-Ministru Clayton Bartolo ħass li apoloġija hija biżejjed. U l-Prim Ministru Roberta Bela u s-Segretarju Parlamentari Malcolm Paul Aġużgalja din l-apoloġija hija suffiċjenti. Jekk kien hemm xi forsi punt kien hemm xi apoloġija wkoll min naħa tal-kollegi tiegħi u allura naħseb li dak huwa suffiċjenti għalija biżejjed. Mir-rapport tal-Kummissarju ħareġ ukoll li Amanda Muscat ma kellix il-kwalifiċi neċessarja biex tagħmel l-impjieg li kienet qed tagħmel ta' konsulenta mal-Ministeru tat-Turiżmu. Fid-dawl ta' dan kollu, mistoqsi jekk apoloġija hux biżejjed, is-Segretarju Parlamentari Aġużgalja qal li m'għandux iżjed xi jżid ma li qal Roberta Bela. Għalik biżejjed li tagħmel apoloġija? Mhux ħansib iktar kummenti fuq da. Intant lis-Segretarju Parlamentari Aġużgalja staqsejnih jekk hu kienx jagħmel l-istess bħalma għamlu l-Ministru Clayton Bartolo u l-Ministru Clint Camilleri u jimpjega l-mara tiegħu ma' Ministeru ieħor. Is-Segretarju Parlamentari Donut Fixkel qalilna biex naraw aħna. Kieku tagħmilha minn onorevoli li taqis il-mara tiegħek taħdem ma' stieħeb Ministru tiegħek? Jiena dejjem nara li naħdem bl-iktar mod li kull persuna jista' jarah u naħseb dak tistgħu taraw intkom mhux jiena. Min-naħa tiegħu il-Ministru Clayton Bartolo donnu li mhux komdu li jaffaċċja l-ġurnalisti hekk fl-aħħar jiem ħassar żewġ attivitajiet li kienu miftuħin għall-midja.